Lejliet il-festa ta' Santa Maria Assunta f'diversi lokalitajiet madwar Malta u Għawdex u ma jistax jonqos ix-xogħol li ma jaqta' xejn bi-preparazzjonijiet tal-ispettakli pirotekniċi. Net News żar l-art fl-imqabba fejn bħalissa diversi persuni sfidaw ix-xemx tiżreġ li jġib miegħu Awwissu biex itellgħu spettaklu ta' nar sinkronizzat mal-mużika b'elementi innovattivi. Iżda biex jispjegalna aħjar dwar il-wirja tal-erba' filgħaxija Passjoni Jason Borst tkellem magħna dwar dan kollu. L-lejla ħankunu din nassistu għal show ta' 26 minuta pero mużikali fejn ħanaħarqu fuq minn 12,000 firework mortal kważi ta' sizes differenti. Għandna l-ewwel 10 minuti ħatkun qiegħda bbażata fuq medley tal-Queen. U mbagħad fl-aħħar ħanaqgħu bi-grand final fejn ħanintroduċu ċerti elementi ġodda ta' nar kif ukoll ammont konsiderevoli ta' blalen kbar. Għandna l-ħarqa mbagħad maqsuma fi 3 partijiet fejn fl-ewwel parti għandu pura mużikali, fit-tieni parti nagħlqu l-murtali tradizzjonali u mbagħad nerġgħu nagħlqu bil-grand final. Jason Borst kompla jispjega kif xogħol ta' ftit minuti jieħdilhom ix-xhur biex jipperfezzjonaw kollox għall-ġurnata finali. Prattikament nibdew minn Settembru bil-pjanar, isir nar bażiku jaqbad jinħadem u nkomplu ppjanaw biċċa biċċa. Fl-aħħar nibdew naqdu l-proġett, naqdu kollox f'daqqa, naqdu mal-mużika u nikkreaw il-proġett fl-aħħar mill-aħħar. Minn hemmhekk imxejna l-qrendi fejn ukoll kienu għaddejjin bl-aħħar preparamenti brata maġla min-naħa tad-dilettanti. Kif wieħed jidħol ġewwa dan ir-raħal l-ewwel ħaġa li jinnota hija l-ammont ta' nar tal-art li hemm armat biex jinħaraq. Mario Zerafa spjegalna iktar dwar l-ispettaklu b'element pirotekniku ġewwa r-raħal tiegħu li se jittella l-erba' filgħaxija wkoll. Illum f'lejlet il-festa jibda l-ħabta ta' 9 ta' filgħaxija l-ispettaklu The Conquest of Darkness. Għanna fuq nofsija sewwa nar sinkronizzat mal-mużika li dan ħajkun maqsum f'żewġ partijiet. L-ewwel parti u mbagħad bejniethom ikun hemm murtali tradizzjonali u wara nerġgħu nagħlqu b'aktar nar sinkronizzat mal-mużika. Imma dak mhux kollox għax imbagħad ħarqa kbira ta' nar tal-art u wara nerġgħu nagħmlu spettaklu ieħor ta' nar sinkronizzat mal-mużika b'diversi effetti speċjali li ħansasnuhom dis-sena wkoll għall-ewwel darba. Dan kollu se jkun qed iwassal għal tmiem lejlet il-festa ta' Santa Marija f'diversi lokalitajiet.